Dr. Gonzi, 1989, era diffiċli għad-dinja, moment storiku anka l-pajjiżna, x'inhu mal-memorji tiegħek ta' dakinhar tas-summit? Dawk kienu żminijiet li ma jintesew qatt minn nies tal-ġenerazzjoni tiegħi u ta' dawk ta' qabli. Forsi dawk li ġew warajna ma jafux fuq għadi, ma dik kienet l-okkażjoni meta id-dinja għarfet il-President Bush u l-President Gorbachev flimkien f'Malta ħadu deċiżjoni li tfew waqfu dak li dak iż-żmien konna sejħulu l-Gwerra Birda. Il-Gwerra Birda bej l-Unjoni Sovjetika dak iż-żmien u l-Istati Uniti u d-dinja tal-Punent. Naturalment, għal Malta hemm rabta partikolari għax li ntażlet l-gżira tagħna b'amministrazzjoni dak iż-żmien minn Dr. Fenek Adami, amministrazzjoni li kellha fama tajba li uriet li Malta kellha statura internazzjonali, ġabet f'Malta iż-żewġ mexxejja ewlenin ta' dak iż-żmien biex jieħdu deċiżjoni storika li għamlet differenza kbira għax effettivament ftit wara rajna kambjamenti kbar. Il-waqgħa tal-ħajta Berlin, id-dinja li kienet maqsuma bej dik ta' wara l-portira tal-ħadid u dawk ta' li kienu fil-libertà, rajna dak il-bidliet kbar. Sfortunatament b'riflessjoni li nagħmel illum qed naraw li ċirkostanzi wara 33 sena erġajna qegħdin f'sitwazzjoni diffiċli u d-dinja għandha bżonn mexxejja bħalma kien Gorbachev b'viżjoni, b'valuri kbar li kien jemmen fid-demokrazija, fil-libertà u li allura mexxa id-dinja fid-direzzjoni li kien jixirqilha. Għandna bżonn persuna bħal dik u d-dinja tikbi f'dan il-mument li intilef statista bħal da. Inti kellek ix-xorti li tiltaqa' miegħu forsi mhux fit-tul imma x'inhu mal-memorji tiegħek? Dak iż-żmien jien kont speaker tal-Parlament u kelli x-xorti kbira illi flimkien ma' naturalment il-Prim Ministru u l-President ta' dak iż-żmien ilqajna f'Malta kemm lill-President Bush kif ukoll il-President Gorbachev. Kien mument meta sellimna li xulxin ma kellix diskussjoni twal magħhom qed ikellu dak iż-żmien. Imma kien ukoll il-mument fej arafna x'sens ta' nazzjon għandna aħna f'Malta li nilqgħu f'pajjiżna il-kapijiet tad-dinja ta' dak iż-żmien. Naturalment laqas nistgħu ninsew il-maltempata enormi illi ħabtet ma' dik il-laqa li kienet fiha nfisha forsi maltempata li tatna lenzjoni. Jiġifieri għala volja ikun hawn l-inkwiet ta' madwarna ikollok sitwazzjoni fejn ikun hemm raġġ ta' dawl ta' tama. Dak iż-żmien f'nofs dik il-maltempata Bush u Gorbachev kienu tawna raġġ ta' dawl ta' tama. Għandna bżonnu erġajna fi żminijiet tal-lum.